moħħna donnu isiba bitqila jistrieħ f'Alla illi jiċċedi lill-Alla. Kristu, dak il-kurrent kbir ta' Alla fil-bniedem u fl-univers, irid jagħmel din il-ħidma fina jekk inħalluh. U kull darba li wieħed jew waħda minna jissieħeb miegħu f'din il-ħidma, dik il-persuna tkun qed tressaq lill-umanità kollha eqreb lejn Alla. Lil-mara Samaritana ħdejn il-bir, Ġesu qalilha imma min jixrob mill-ilma illi nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bilanċ. L-ilma illi nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma illi jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Jekk nixorbu dan l-ilma li jfuru jwassal sal-ħajja ta' dejjem, x'jiġri? Ġesu jgħid li l-mara ta' ħdejn il-bir tiġi siegħa, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-Ispirtu u l-Verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Jaduraw lill-Missier fl-Ispirtu u fil-Verità? Hawn donnu irid jgħid im lill-Alla billi tistrieħ fl-Ispirtu Santu u l-adorazzjoni jagħmilha hu. Huwa iressaq lill-bnedmin eqreb lejn Alla.